George Christian Mandrescu, rumen ta' 32 sena, intbat 21 xahar ħabs wara li ammetta li saraq minn dar f'Santa Venera. Il-każ imur lura għas-19 Novembru tal-2015, meta il-Pulizija dakinhar tas-selqa ġiet infurmata li xi ħadd daħal fir-residenza fit-Triq il-Kbira San Giuseppe u kien saraq diversi affarijiet. Fost dawn l-affarijiet hemm apparat elettroniku u ġojelli. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni spjegat kif mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija ir-riżultat li l-ħallil kien qed jgħix Spanja u hawnhekk ħareġ mandat ta' arrest Ewropew. Huwa ġie arrestat mill-Gwardja Ċivili ta' Spanja fejn tressa quddiem il-Qorti Spanjola u r-Rumen ġie rilaxxat lill-awtoritajiet Maltin. Ġie spjegat kif Mandrescu inġie f'pajjiżna l-bieraħ permezz ta' operazzjoni tal-Pulizija Maltija. Intqal ukoll kif l-akkużat ammetta l-akkużi mal-Pulizija waqt l-interrogazzjonijiet. Ir-Rumen ammetta wkoll li huwa reċidiv. Raġel ta' 33 sena mir-Raba Tawdex spiċċa bil-liċenzja tas-sewqan sospiża għal 6 xhur u weħel multa ta' iżjed minn €1,800. Dan wara li fil-qorti ammetta li fl-aħħar tas-sena darab gravi lil passiġġier li kellu miegħu fil-karozza wara li nqaleb biha fin-nadur. Il-każ seħħ meta kien għaddej minn triq ir-Rabat għal ħabta ta' nofs il-lejl u tilef il-kontroll tal-karozza. Fil-karozza kien hemm miegħu żewġ żgħażagħ li wieħed minnhom weġġa' gravi. L-imputat ammetta għall-akkużi li weġġa' gravi lill passiġġier li kien hemm miegħu fil-karozza u anke li saq b'mod perikolus.